It-taqbid dwar il-ħlas tal-manteniment f'koppji li jisseparaw ma jingħalqux mal-ftehim ta' kuntratt ta' separazzjoni. Fil-fatt ikun hemm individwi li snin wara li jkunu iffirmaw il-kuntratt jagħmlu talba biex jiġi revedut, naturalment biex jonqos l-ammont u mhux biex jiżdied. F'każ fejn it-talba saret fejn raġel ra tnaqqis fis-salarju net ta' 12,000 euro fis-sena, il-qorti iddikjarat li ir-raġuni mhix biżżejjed biex il-manteniment ikun revedut. Il-każ idur mal-ħajja ta' suġġent tal-pulizija li ssepara minn martu wara inqabad jaqlibiela diversi drabi. Bħala parti mill-kuntratt tas-separazzjoni, is-suġġent kien qabel li jħallas lil martu manteniment ta' 650 euro li 300 euro minnhom kienu ħlas għat-tifla. Bis-suġġent spjega fil-qorti li bidla fuq ix-xogħol waslet biex minn paga ta' 28,000 euro fideh spiċċa jdaħħal 16,000 euro. Dan kif bħala security officer kien jaħdem sigħat twal u kien jitħallas rati aktar għolja u kien jieħu wkoll allowances speċjali. Eventwalment beda jaħdem bħala surġent fl-Ass tal-Belt u dawn l-opportunitajiet naqsu filwaqt li kien hemm ukoll ġimgħat fejn ma ħademx minħabba intervent mediku. Bis-surġent argumenta li ma jagħmilx aktar sens li ħallas dak l-ammont kull 4 ġimgħat meta hu jaqbad paga ta' 950 euro għall-istess perjodu. Bil-mara wieġbet u esprimiet id-dubju tagħha kemm is-salarju kien naqas daqshekk minkejja li kienet xi ħaġa ippruvata. Il-mara argumentat li l-istil tal-ħajja tar-raġel ma nbidlet xejn b'referenza għad diversi btajjel li mar, filwaqt li żiedet li l-konsegwenzi tal-intervent kirurġiku li għamel żgur ma jwaslux biex ma jkunx jista' jaħdem iktar. Il-mara deskritta fis-sentenza bħala mara tad-dar żiedet li minn barra il-manteniment hi għandha biss 90 euro f'benefiċċji soċjali. Ir-raġel li ħallas ukoll nofs ispejjeż tal-edukazzjoni u l-mart ta' bintu għalli jkompli ħallas il-part tat-tifla iżda martu se taħdem u tipprovdi għalija hi. Għalkemm il-mara argumentat li l-kuntratt jgħid li anke jekk taħdem part-time u rid jibqa' jħallas il-manteniment jieqaf biss jekk terġa' tiżżewweġ. Qalet ukoll li anke fix-xogħol il-ġdid baqa' jagħmel l-overtime u li dejjem kien jagħmel xogħol ta' uffiċċju fil-kumpanija fejn kien jaħdem issieru. Meta ġiet biex tiddeċiedi l-qorti qalet li qed ikun eżaminat jekk kienx hemm bdil fiċ-ċirkostanzi u l-mezzi tar-raġel li jpoġġu fl-impossibilità li jkompli jonora l-obbligu li ħa fil-kuntratt li jħallas il-manteniment. Għax il-qorti innotat li għalkemm kien ipprovat li naqaslu id-dħul, skont il-kuntratt ma kienx dak li kellu jiddetermina jekk ikunx hemm bidla fir-rat ta' manteniment imħallas. L-qorti għamlet referenza lejn il-fatt li fis-sena meta beda l-kawża kellu dħul net ta' 16,000 euro u qalet li dwar dan kienet se tiddeċiedi. Fil-fema tal-qorti xi ħadd li għandu 16,000 euro fidu jiflaħ iħallas 650 euro fix-xahar u għalhekk ir-rat ta' manteniment ma nbidlitx.